L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' l-ewwel martri ta' Ruma. Nagħmluha proprju l-għada li niċċelebraw is-solennità ta' San Pietru San Pawl li wkoll mietu martri huma kolonni ta' Knisja ta' Ruma. Ma llum niftakru fil-martri li kienu martri fl-ewwel persekuzzjoni minn Neruni. Wara l-ħruq ta' Ruma fis-sena 64 mietu diversi nies minn kull qasam tal-ħajja diversi nsara. U fuq dan jitkellem kemm kittieb pagan Taċitu kif ukoll anke l-Papa Klement fl-ittra tiegħu l-Korintin. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' dawn il-martri nitolbu l-Mulej dejjem biex fil-ħajja tagħna aħna nkunu mejjunin minnu biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti konsagrajt bid-dem tal-martri l-ewwel ġmiegħi kottrana tal-Knisja ta' Ruma. Għatina li nitwettqu bil-qawwa l-ħila li dawn il-martri qalbina wrew fit-taqbida u li nifirħu dejjem bir-rebħa qaddisa tagħhom. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu s-Santa flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Meta Abraham kellu 99 sena, dellu l-mulej u qallu: Jien El Shaddai, imxi qudiemi u kun perfett. U Alla żied jgħid lill-Abraham: u inti iżżomm il-patt tiegħi u inti nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Dawn l-patt li għandkom tħarsu bejni u bejnkom u bejni u bejn nislek warajk għal dejjem, aħdnu kull raġel fostkom. U Alla żied jgħid lill-Abraham: Saraj martek ma jkunx jisimha aktar Saraj, imma Sara jkun jisimha. Għax jien nbirika u minna wkoll nagħti lilek ibn, u jien nbirika u tkunhom tal-popli li minnhom joħorġu slaten tal-ġnus. U nxteħet tal-wiċċu fl-art Abraham u daħak u qal f'qalbu: huwa wieħed ta' 100 sena jitweldu tfal? U Sara, mara ta' 90 sena, tista' tilet? U Abraham qal lill-Alla: Jalla Ismael ikun taħt għajnejk. U Alla wieġbu: Le, Sara martek tildek ibn u semmih Iżak. U jien nagħmel il-patt tiegħi miegħu għal dejjem u ma nislu warajh. Dwar Ismael smajtek: Ara, jien imbierku u nkatru u nkabru ħafna ħafna. Ikun il-missier ta' 12 prinċep u nagħmel minnu ġens kbir. Imma l-patt tiegħi nagħmlu ma' Iżak li għadti lidlek Sara bħal dan iż-żmien sena oħra. U Alla temm jitkellem miegħu u tala minn quddiem Abraham. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Flimkien: Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol idejk inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Flimkien:
Ara kif int tkun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja miela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibierkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalemm tul ħajtek kollha. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Kristu rafa fuq d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. Kif Ġesu niżel minn fuq il-muntanja folo l-kbar marru warajh. U resaq fuq wieħed lebrus inxteħet qudiemu qallu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettidu fuqu messu qallu irrid kun mfejjaq u minnu fih ġismu indaf mill-lebra. U qallu Ġesu qis li ma tgħid lil ħadd iżda mur u ruħek il-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Mur ur riħek lill-qassis. Ġesu jgħid dan il-kliem lil wieħed li kellu l-marda tal-lebbra u li inxteħet qudiemu biex ifejqu. U Ġesu imettidu, ifejqu, dan jindaf mill-lebbra u Ġesu jgħidlu mur u riħek il-qassis u għamel offerta li ordna Mosè. Ma mbagħad iżid ħaġa oħra. Jgħid qis li ma tgħid xejn lil ħadd. Sa naraw ftit dal-kliem li qed jgħid Ġesu lil dan li kien marid din il-marda tal-lebbra. L-ewwel nett għaliex jgħidlu mur u riħek il-qassis u għamel l-offerta biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Ir-raġuni hi li il-marda tal-lebbra kienet marda illi ma tħallix dak li jkun imdawwar minn nies biex jgħinuh ifieq. Imma kienet taqtaw mill-bqija tan-nies. Minħabba li setet tkun tittieħed minn l-oħrajn, allura kien hemm istruzzjonijiet ċari biex in-nies li jkunu morda bil-lebbra jitbedu mill-oħrajn ma jħallu lil ħadd jersaq lejhom u huma ma jersqu lejn ħadd. U għalhekk meta dan fieq u Ġesu jgħidlu mur u riħek il-qassis biex tagħti xhieda li inti fiqt, ifisser mur ejdilhom u rihom li inti issa mfejjaq ħalli terġa' tidħol fis-soċjetà, tintegra ruħek fis-soċjetà, ma tibqax emarġinat, ma tibqax maqtuħ il-barra. Ma mbagħad Ġesu għaliex jgħid ukoll qis li ma tgħid xejn lil ħadd. Jien dejjem tolqotni din għaliex jgħidha u anki f'mumenti oħra Ġesu, imma li jgħid ma tgħid xejn lil ħadd. Aħna nafu li kien hemm ma tax kasu fil-fatt San Mark meta jirrakkonta din il-ġrajja ta' dan il-lebrus ma' Ġesu iżid sentenza wara li Ġesu jgħidlu qis li ma tgħid il-ħadd, jgħid imma dak mar u beda jxandar ma' kulħadd u jxerret l-aħbar. Għaliex jgħidlu tgħid lil ħadd? Jekk għamilha l-ġid miegħu għax m'għandux jgħid.
Ġesu li fejjaqni għamil il-ġit miegħi. Hemm xi ħaġa x'taħbi? Ġesu jgħid hekk il għaliex kien jaf illi jekk bniedem imur jgħid bil-mod li kienu jgħidu ħafna drabi dawk in-nies, jagħti l-impressjoni, wassal messaġġ illi Ġesu bniedem li jagħmel affarijiet spettakolari, li jagħmel l-ġubijiet, il-maġija. U n-nies jimxu warajh biex jaraw spettaklu. Fatt kien hemm diġà nies li mxew warajh għalhekk, ma Ġesu ma rridx li flok jasal il-messaġġ ċar ta' l-aħbar it-tajba u x'inhi l-missjoni tiegħu, in-nies jieqfu fuq dak li huwa spettakolari. Illa għaliex ikollhom xi jirrakkuntaw u jkollhom xi jgħidu lin-nies imma ikunu tilfu l-iktar messaġġ importanti. U dan narawh anki fi żmienna meta n-nies jiġru wara xi ħaġa spettakolari anki fejn tidħol ir-reliġjon, kultant jitilfu dak li hu essenzjali. U Ġesu rrid iwassal il-messaġġ b'din il-ġrajja illi Alla u Alla li jimpurtah mill-bniedem. Kull wieħed u waħda minna. Fil-fatt innutaw kif Ġesu l-Evanġelju jgħid fol l-kbar marru warajh. Immu imdawwer b'dawn il-folol waqaf biex ifejjaq lil dan il-bniedem. Il-wieħed li kien emarġinat tal-bniedem irriskja meta ġie fejnu u inxteħed qudiemu għax suppost beda jgħajjat mill-bogħod biex Ġesu jitbiegħed minnu. Minflok inxteħed qudiemu. U Ġesu x'għamel? Mhux biss kelmu imma wkoll messu, ħaġa kienet projbita dak iż-żmien assolutament. Imma għamel dan biex iwassallu il-fejqan. Dal-bniedem li kien determinat u kellu fidi kbira fil-fatt Ġesu jgħidlu mhux jekk tista' fejjaqni, ma jekk trid tista' tfejjaqni ara l-fidi. U Ġesu ifejqu u Ġesu iwassallu din l-imħabba kbira ta' Alla li ma jrid il-ħadd emarġinat maqtuħ għalih, imma jrid il-kulħadd ikun parti minn din is-soċjetà mill-komunità. Sa dan huwa messaġġ sabiħ ukoll għalina illum. Il għaliex Ġesu iridna l-ewwel nett li aħna ma noqogħdux nitħassru lil nfusna ninqataw għalina ma morru għandu. U nitolbuh biex jagħtina l-fejqan li għandna bżonn. Ħafna drabi huwa l-fejqan minn ġewwa. L-ewwel u l-iktar importanti, il-paċi tal-qalb. U Ġesu lilna jagħtina dak li għandna bżonn u jgħinna mbagħad biex aħna nkunu iktar integrati wkoll fis-soċjetà u jgħinna wkoll biex inkunu xhieda tiegħu fil-fatt lilna aħna narfuh il-Ġesu bħala s-Salvatur tagħna, ġifieri dak li lilna jagħmilna sħaħ. Mbagħad lilna mhux se jgħidilna tgħidu lil ħadd, imma lilna jgħidilna morru fid-dinja kollha x'għandu l-Evanġelju l-ħolqien kollu. Nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh din il-grazzja tiegħu l-ewwel nett biex aħna dejjem nersqu lejh, ma ninqatawx għalina, ma nersqu lejh, nitolbuh fidi, nitolbuh biex jagħtina l-fejqan li għandna bżonn, speċjalment il-paċi fil-qalb tagħna u biex jiena wkoll ħalli aħna nkunu xhieda tiegħu, xhieda tal-ġid li hu jagħmel magħna. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina.
mulej mal-Knisja tiegħek, ina biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna dejjem inwasslu l-imħabba tiegħek u l-fejqan tiegħek il-bnedmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-ennuna tiegħek il-morda kollha, daw kollha li qegħdin kemm fl-isptarijiet tagħna kif ukoll fid-djar, kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta nitolbuk biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna fuq l-eżempju tal-ewwel martri ta' Ruma dejjem nagħtu xhieda bla biża' tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tgħinna ħalli nħarsu u nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tmissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex bi kliemna aħna dejjem infaħru u nsebħu l-isem qaddis tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddis l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-ewwel martri ta' Ruma u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħu mlejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għaliex l-ewwel martri ta' Ruma ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sewfin imiddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanġi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton Mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll frutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, mal-Martri ta' Ruma, l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja milli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-ulijiet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ta' Kristu ħaresni. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, u Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misseru tas-salib permezz tal-martirju tal-ewwel martri ta' Ruma fejn nagħtihek għameli bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabbirku fil-Knisja s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Offru dan ir-rożarju llum għal persuni li qegħdin l-isptar u speċjalment dawk li qegħdin l-ITU. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, hu ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum batina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missiru, lil Libenu, lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera u kolla u jinn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tini misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellaw. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkanti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kim birkinti fost n-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima dik Marija bi grazia memlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobiet ħarisna minn-nar tal-infern, ħuġġena l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien ikkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern, ħuġġena l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Kuġġana l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazia mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi saħtnatek ikun li trid int kif fis-semeda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu ma fil-paċi. amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina, Kristu ħniena. Kristu ħnina, Mulej ħniena. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu smana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla. ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob Om għalina, liżjed safja. itlob Om għalina, liżjed nadifa. itlob għalina, Om blateba. itlob Om li għalina, tisħaq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tisħaq kull ima. itlob għalina, Xebba li tisħaq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera ta' qdosija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħtana. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Kien tal-midinbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minn l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftalna li tneħħidnu bit tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruftalna li tneħħidnu bit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalna li tneħħidnu bit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddis Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-ħieħ tal-infern xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Li kalla f'dalek il-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeoda Pisani, itlob għalina, l-ewwel martri ta' Ruma. itolbu għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-alla għalina.
u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.